It-tlieta filgħaxija saret attività oħra tal-kampanja I'm In, organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti. L-attività bl-isem ta' Celebrating Diversity saret fl-okkażjoni tal-40 anniversarju minn meta l-omosessualità f'pajjiżna ma bqgħetx titqis bħala reat kriminali. Ir-reazzjoni tiegħi hija li nimmeravilja kemm kienu kuraġġużi nies ta' dak iż-żmien li resqu dal-liġi fl-atmosfera u il-żmien li kienu jgħixu fiha. Il-ħajja għandha tkun miftuħa għal kulħadd, l-istess opportunitajiet kif ngħidu aħna hawnhekk għandna niċċelebraw id-diversità. Mhux tal-li niċċelebrawha tal-li ngħinuha toħroġ. Kull bniedem huwa differenti u li tiftaħ il-bibien għal dak li huwa differenti, il-probabilità li ħajtek titjieb. U llum, 40 sena wara, gvern ġdid qed ipoġġi d-diversità fuq qudiemnet tal-aġenda tiegħu. Gvern ġdid iddaħħal id-dritt ta' unjoni ċivili għal koppji tal-istess sess. Gvern ġdid iwaqqaf kunsill konsultattiv bil-parteċipazzjoni u s-sem tal-għaqdiet mhux governattivi f'dan il-qasam illi jagħti pariri lill-gvern dwar issues li għandhom impatt fuq il-komunità LGBT. Gvern ġdid iddaħħal liġi realistika illi tirregola l-identifikazzjoni tal-persuni transgender. Gvern ġdid ikollu wkoll politiku responsabbli mill-libertajiet ċivili u l-ugwaljanza. Dawn il-proposti sabu wkoll l-appoġġ ta' ħafna kif jikkonfermaw uħud mill-personalitajiet illi tkellmu magħna waqt l-attività Celebrating Diversity. Huma proposti interessanti ħafna, naħseb huma pass lejn id-direzzjoni t-tajba. Huma proposti li jagħmlu sens, huma proposti li jgħoddu għal kulħadd, huma proposti li kif tgħid li il-soċjetà tal-lum għandha bżonna. Il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi illi kien preżenti għal din l-attività qal illi l-għażla illi għandha ssir hija bejn it-tolleranza u l-aċċettazzjoni. Jiena nemmen illi ħajkun iktar kuraġġuż meta aħna verament nuru illi mit-tolleranza se ngħaddu għall-eċċettazzjoni. Jiena waħda mill-iktar proposti li nemmen li se tagħmel id-differenza hija illi f'dak kollu li se jsir, apparti li jkun hemm politiku responsabbli mid-drittijiet ċivili, irridu illi kontinwament inżommu flimkien in-nies li huma interessati. Illi jkun hemm kunsill apposta biex kontinwament nisimgħu bħalma milna, inkomplu nisimgħu, inkomplu nifhmu. Imma iżda fuq kollox biex nelbu il-ħitan tal-preġudizzji mhux li nifhmu biss, imma li nfehmu. Attendew ukoll id-deputati Laburisti Everest Bartolo u Owen Bonici, kif ukoll rappreżentanti ta' l-LGBT Labour u l-MGRM.